Il-deputat il il u web tal-Partit Laburista Gottfried Farrugia iħares l-qoddim li f'iqm mill marda tal-kanċer u jkompli bil ħidma parlamentari tijaw. F'kommenti li tal l one News, il-tabib Farrugia li l-dawkolla li l-appoġġ poċtaħħom minn mindu s-sebt fuq Facebook ħabbar id-dettalji il dwar il-kondizjoni ta' saħtu. Fl-istatus tijaw Farrugia għal li wara diversi testijiet ta' rutina li sarulu u għagġi diagnostikat b kanċer fil-prostata em kull ċansu, u kull tama minna naħati għaj li najġen nirkupra un totalment nir u daqsek nirbaħ il-marda tal-kanser għax għara batta fil-bidu u dakuba vantax. Para minnek, jien nishtiq nir in il-nies, il-sapport li urew dal-moment mux faċli fil-ħajja tal-bnidem. Fil-post li għamer fuq is sit soċjali il-web tal-gvern għal li sejmur l-Ingilterra biex sirlu operazzjoni. Issa li t-tari diagnozi -kirurgia. il im-missil-pastinus, kirurġija Il-kirurġija jissir permet ta' proċess fejn mal-tini n barra malta għal-kirurġija specializzata. Jissir permet ta' robotic surgery u bissa ħatek it il-tumur totalment. Farrugia ringrazja l daw kolla li batulu xewqat ta' fejqan fostom il-Prim Ministru Joseph Muscat li fuq għan Radio sellimlu u xtaqlu fejqan ta' malajr u li speaker tal-Kamra tad deputati Angelo Farrugia li zaru l-isptar. Godfri Farrugia tem il-kommenti għaw bħarsa pozittiva lejn il-futur. Lest u preparat biex inkompli l-hidmatijaj parlamentari fil-jim